bit-ċikkolata fidi, għax issa jekk ħanikola ma nkunx irid inħares lejn Mattejus Grasso jitkellem fuq id-diet. Minix dentist imma. Kifi? Dentist. You know, right. Inti t-tider tajba, smajt li għandek part-time job makeup artist? Right. Polifiller imma. Polifiller, insertajt eżat kif ġejta xogħol ġej telespettaturi ma jkunux jafu. Spiċċajt nagħmel il-makeup il-Dr. Gorana għax ma ftemniex. Qalu li deret sabiħa. Għasek. Kif inti? Jiena tajjeb. Illum għażilt naqra tema, mhux dwar it-toroq. Tajjeb, ġifieri tema hija works in progress. Works in progress. Dak li kun jgħidha fuq xi ħajtkellem fuq xi krejn f'nofs triq, le. Saħħitna u allura nkaddera huma dejjem works in progress. Eżatt. Mela ma ġara xejn billi inti tieħu naqra break u tieħu naqra tofija. Eżatt. Il-problema mhux it-tofija, il-ħafna tofija. Il-bilanċ. Mhux hekk. Ġifieri isibu anzi min jieħu naqra break ikun kapaċi normalment iżomma l-aktar tul ta' żmien. Għax inti ma tħossokx isek f'xi lockdown, il-lokjata bil-fost tagħmel hekk, ma tistax toħroġ mid-dar. Kif ġralna anka mejlux, meta bnidem għandu l-libertà, bla ma trid tgħidina komda illi għal-mod tal-kelma nista' nieħu tofija llum u nista' nieħu drink nhar is-sibt li ġej għax għandi dik iċ-ċertu libertà. Il-problema tkun l-estrem ieħor illi ikollok min. U din nibdew nisimgħuha ħafna fi żmien il-miliet speċjalment Stef issa. Issa la jgħaddu l-festi. Nara x'nagħmel. Procrastination jgħidu. Procrastination. Għax jekk bniedem ikun onest miegħu innifsu jaf, illi jekk illum għandi sfida, jaħsejħu la sfida mhux problema. Jekk illum għandi sfida jiena, jekk mhux ħanagħmel xejn fuqha ħadd igrava. Di mhux bħal oġġett li ngħid da suppost jinnaddaftu. U ħanħallihem jekk ma jmissu ħadd mhux ħajitħammex iktar. Għax ukoll ħajjintela bitrab. Aħseb wara saħħitna. Tajjeb u ikolli nistqar miegħek xi ħaġa li weġġatni ħafna tatni ħafna fuq ġewwa anke fi żmien il-lockdown Stef kien illi kellna ħafna appelli aħslu jdejkom, ilbsu l-maskra, żommu distanza. Iwa kważi ħadd ma jgħidlek isma' sib naqra ċans u għamel l-eżerċizzju. Jiena kont ngħid kull filgħodu fuq ir-radio għax l-eżerċizzju anki għad-depressjoni. Anke huwa mediċina, anke li toħroġ tieħu l-arja, mhux bil-fors tagħmel eżerċizzju kif nagħmlu aħna l-ġim. Għax xi ħasra kienu qed isiru l-appelli il-ħin kollu. Tinsix tilbes il-maska. Darba f'mit qamar tisma' xagħti jgħidlek sib naqra ċans u għamel l-eżerċizzju. L-eżerċizzju, ix-xorb li huwa ilma, l-irqat. Dawn huma 3 pilastri illi kważi huma bażi soda ħafna biex aħna naqsu ċans li nimirdu. Jekk iridu neskalaw mod ieħor, kien hemm perjodu partikolari fejn ħaġa statistika illi l-fuq minn 70% tal-każijiet li kienu l-isptar minħabba xi virus jew ieħor biex għodux insemmuh tajjeb, kienu obeżi. Jiġifieri dix qed turik. Illi il-problema tibda mill-qiegħ. Mhux hekk. Il-problema takkumula għax diġà għandek il-problemi. Ekku, ċirasa fuq il-kek. Tajjeb ġifieri di ta' min nirrepetuha, issa li jkun żmien ix-xitwa dejjem żmien l-irjieħat u l-influenzi u l-affarijiet, niftakru jiena x'nista' nagħmel. Mhux nippretendi x'suppost tagħmel Stef jew x'suppost jagħmel Manuel mill-control room, però x'nista' nagħmel jien għalija nnifsi. Tajjeb għax ħadd mhu se jagħmel, ħadd ma jista' itejjiblek saħħtek. Jistgħu jtuk pariri biex tnaqqas ir-riskju, biex tipprevjeni. Però inti dik l-immune system tiegħek jekk ħadd titmaħħa ikel naturali u mhux fals. Jekk inti ħadd tixrob ilma kemm jista' jkun u mhux affarijiet artifiċjali. Jekk inti qed tiċċaqla b'mod regolari. Jekk qed torqod ngħidu aħna bejn 7 u 9 sigħat, dik l-immune system tiegħek lesta għal kwalunkwe eventwalità biex tnaqqas inti ċans li timrad. Għalhekk aħna works in progress. Però tkun ma nafx taqbilx miegħi, tkun deċiżjoni din għal ħajtek, it has to become a lifestyle. Għax jekk inti ħadd jgħid jisnu ħon għamel sagrifik, le, tant tiġi parti minnek li pereżempju issa x-xitwa bħalissa tajbin li kell tal-marfa. Kulħadd jagħmel jew naqra ħaxix jew jiena nħobb is-sopop pereżempju, jekk inti ħadd ikoll klab li ħadd platt soppa vera healthy kollha legumi. Proset. U ħanset miegħek Stef, dan għal-bidu sa ma jindara li tal ħajnħas diffiċli. Għax meta tidra issir xi ħaġa ta' kuljum, għalhekk jgħidula style of life. Tajjeb, imma aħna works in progress. Jiġifieri jekk jiena niddeċiedi li naqbad norqod minn is-salem 4 sigħat kuljum. Tajjeb, ġismi ħajurini fil-bidu isma' kif jien infarra. Imma ħajindera wkoll. Ħadd indera xi ħaġa negattiva, xi ħaġa tagħmellek iksara, xi ħaġa illi apparti ħażidlek l-istress, mhux ħadħalik tikkonċentra biżejjed fuq ix-xogħol, anke ħażidlek ħafna riskju li timrad.
Mela aħna dejjem works in progress. Jekk dak li nagħmluh sew u nagħmluh b'mod repetut, ħajtina ħafna riżultati mhux minn ġewwa biss is-saħħa biss, imma x'nafu ukoll li hemm barra ħafna jippurtom minn kif jidhru. Vera. Normalment mhux dejjem ta' barra huwa riflessjoni ta' x'inhu jiġri minn ġewwa. Jiġifieri jekk aħna ma tantx ikunu b'saħħitna, hemm ċans li barra b'xi mod jew ieħor. Jidher, se nidru. Jekk mhux norqod biżejjed jgħidulek il-boros ta' għajnejja. Issa tista' tagħti, imma hemmhekk ikun qiegħed, jiġifieri. Ekku, works in progress. Works in progress u l-maintenance. U l-maintenance. Kultant tagħmel refurbishment ukoll. Vera, tibdel naqra affarijiet. Qed naħseb nalla ma qax bil-qedem għax naħseb kont tiġi camouflage. Kien jaqbad miegħi Manuel. Da, xi ħaġa li xtaqt insemmi wkoll Stef illi anka fejn tidħol il-prevenzjoni, mela jekk aħna qegħdin insemmu daqsxejn xi influenzi, eċetera, eċetera. Hija works in progress ma jfissirx li għax jiena pereżempju għamil xi intervent jew ħadd xi mediċina partikolari li proteġitni għal dejjem. X'nista' nagħmel jiena biex ngħin ruħi aktar? Għax da, let's face it, semmejna l-obeżità. Semmejna anka daw il-viruses. Jekk jiena ħanqod niddependi pereżempju għal mod tal-kelma fuq xi titqiba għax dik dejjem moda, u fuqha biss jiena xorta qed nistieden ħafna riski oħrajn. Għax jekk semmejna l-obeżità, jekk semmejna l-fatt li m'intix tikol sew, m'intix tixrob sew, m'intix torqod, orajt forsi naqqasti ċans minn ximkien u zittu minn ximkien ieħor. Mela ejja ngħidu l-pura verità kollha anke lill-poplu kollu. Illi ma jiddependix minn xi ħaġa oħra, din hija puzzle, jekk nidraw nagħmlu l-affarijiet sew. Ejwa, la jkollna każijiet l-isptar. Eżatt. Fis-sens qed naġġel ta' ġifieri konna nqas każijiet l-isptar. Konna inqas, eżatt, konna inqas. Imma hija mill-individu, l-individu tieħu l-azzjoni, għajt jiena ħanagħmel eżerċizzju, ħanikol ikel naturali u mhux artifiċjali, ħanorqod biżejjed għax hekk inżid iċ-ċans li jiena nibqa' dejjem. Proset. U billi kultant tiksira naqra tgħidġik weekend hektik u kilt naqra minn barra taf kif u naqra daqshekk ma fiha għax hawn ħafna issa rid nerġa' nibda mill-bidu. Il-works in progress. Panika l xejn. Fit-toroq jieħu break. Imma la dan irrikompli. Eżatt. U tiskanta Matteo, ħan nitkellem fuq, forsi mhux kulħadd bħali, imma meta nikol xi ħaġa li mhux suppost li soltu ma nikoliex, issu ġismi jirriġetta. Juriku għall-bidu għax ma tidra mbagħad. Meta tidra dik hija. Problema, l-ġisem miskin jgħinek għall-bidu kull fl-istess ħin ikun hemm sintomi bħal pereżempju tuħ tal-aħam. Illi għal-bidu tgħid ara jinxa mill-bidi, għaw ġismi qed jurini li mhux suppost nagħmel l-exercise. Kemm inħobbu tuħ tal-aħam nibda ngħid ara mexxejt x'imkien fejn mhux is-soltu nuża. Issa tajba qedaw min ikun għadu bidu, ikun xi ħaġa ġdida għalih tkun xejn iktar sefera milli għalik li issa drajt sef. U allura faċli jaqta' qalbu jgħid mela jiena naħseb mhux suppost niċċaq. Laqqas niflaħnu li jdi. Dak huwa tal-bidu sa ma tisem jidra l-exercise. Biżmien kif taf inti jiffejdi ħafna. Nirringrazzjak minn qalbi Matteus u jiena fuq il-kelma tiegħek ħan niftaħ it-tofi sakemm naqbżu għal pawża qasira ta' riklami u l-ġism intih break. Kif hawn hemm.